Il-Partit Nazzjonalista sejjaħ lill-ġurnalisti għal konferenza tal-aħbarijiet quddiem id-depo tal-Pulizija. Dan biex jikkritika l-ħidma tal-Gvern fis-settur tal-intern u l-ġustizzja. Biex għamel dan kwota l-istarriċ tal-opinjoni pubblika. Iżda meta mistoqsi fuq starriċ li moġbux ir-riżultat tiegħu spiċċa jħawwat il-fatti. Ġewġilju qal li l-Maltin m'għandhomx fiduċja fil-Pulizija. Iżda l-Eurobarometru pubblikat ftit tal-ġimgħa ilu wera li 70% tal-Maltin għandhom fiduċja fil-Pulizija. Mistoqsi dwar dan, Ġilju qal li dan sar f'Ġunju tas-sena l-oħra. Iżda l-verità hi li dan kien ippubblikat fi frar li għadda. Affaċċjat b'dan u bil-fatt li ma jafx il-fatti, Ġilju tgerfex u minflok tkellem dwar il-fatti qal li dan sar mal-Ewropa kollha. Però bir-rispett kollu mela l-Eurobarometru li qed tirreferi għalih huwa wieħed li sar b'mod ġenerali madwar l-Ewropa kollha. Fil-fatt l-istariċ tal-Eurobarometru li skont id-Deputat Nazzjonalista huwa antik iżda li fil-verità ħareġ fl-aħħar ta' frar ta' din is-sena sar mal-popli kollha fl-Unjoni Ewropea u juri kambjament qawwi fil-fiduċja tal-poplu Malti fil-Korp tal-Pulizija f'dawn l-aħħar snin. Filwaqt li l-fiduċja tal-Maltin fil-Korp hija ta' 70%, popli oħra bħal tal-Bulgarija għandhom biss 47% fiduċja fil-Korp. Fil-Polonja il-fiduċja fil-Korp hija biss ta' 41%, filwaqt li fl-Slovakkja il-Pulizija jgawdu biss 46% tal-fiduċja tal-poplu.